Il-budget tal-Gvern għax-xiri tal-mediċini tela minn 64 miljun euro fl-2012 għal 230 miljun euro llum il-ġurnata. Sostna dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt li kienet jiġi intervistat minn Xavier Balzan fuq il-programm ekstra fuq ix-xandir nazzjonali dwar skarsezza ta' xi mediċini fid-dawl tan-nuqqas ta' produzzjoni madwar id-dinja minħabba l-pandemija. Id-Deputat Prim Ministru assigura li b'differenza għal dak li kien jiġri fl-2012 taħt Gvern Nazzjonalista, dan il-Gvern mhux jixxaħħaħ fix-xiri ta' mediċini, anzi pjuttost bil-kontra. Il-budget tas-saħħa għal xiri tal-mediċini minn 64 miljun li kien fl-2012, illum tala għal 230 miljun. Fil-budget tas-sena li qegħdin fiha għal mediċini minn 64 miljun fl-2012 żdied għal 230 miljun, kważi 4 darbit iżjed. U aħna manna nista' nagħmel garanzija ma' nebda mediċina li hija skarsa ġewwa pajjiżna jew li l-pazjenti qegħdin jieħdu li hija minħabba li aħna maħniex nixtru għax m'għandniex flus. Dik ma teżistix u mawx. Fi żmien gvernijiet oħra dik kienet ir-raġuni. Waqt li kienet wieġeb għad-domandi, id-Deputat Prim Ministru qal li f'pajjiżna bħalissa hawn 22 mediċina li huma skarsi minħabba sfidi li mhumiex fil-kontroll tal-Gvern. Huwa spjega raġunijiet wara dan. Kważi kollha huma jew għax meta ħarġna t-tender ma sibniex ħadd ma tenderi għalihom, jew għax il-kuntratt huwa jeżisti imma l-aġent ma sabx fejn jġib. Nitlu aħna minn flokhom u f'temp ta' ftit ġimgħat qed insibu l-alternattivi aħna. Biex nkun qed kollox hemm mediċina waħda li hija out of stock għax hemm kawża l-qorti bejn iż-żewġ jew tlieta li applikaw għat-tender u allura jkun hemm ċappellaw deċiżjoni, allura sakemm tinqata' dik id-deċiżjoni jgħaddi ftit żmien, ġeneralment li tkun kwistjoni ta' ftit ġimgħat. Madankollu d-Deputat Prim Ministru sostna li l-Gvern xorta qed jidħol sabiex jassigura li l-provvista tal-mediċini f'pajjiżna tibqa' taqdi l-bżonnijiet tal-pazjenti. Aħna qed nitlu aħna fejn huwa possibbli li nsibu suq alternattiv qed insibu suq alternattiv. Nixtru aħna u jekk l-ispiża tiġina ogħla minn dak li tħallas il-kontrattur, id-differenza jħallas għal-kontrattur. Huwa rrimarka wkoll id-differenza bejn pajjiżna u pajjiżi oħrajn ġganti bħall-Italja fejn il-mediċini out of stock huma problema serja li qed tiddomina l-qasam tas-saħħa tagħhom. Bejn is-settur pubbliku u s-settur privat fl-Italja 3200 mediċina li hija skarsa. Fl-Italja biss 3200 mediċina. Jekk tara l-Irlanda għandhom din hija lista ta' mediċini out of stock fil-pubbliku Irlandiż, fil-servizz pubbliku Irlandiż. Volum sieħ, mijiet. Franza, volum, mijiet ta' mediċini out of stock.